Inselmulkom mill-olja ta' Zebbuċ. Illum qegħdin nimxu lejn Ġerusalem, fakkarna it-tluħ is-sema tal-mulej, il-post fejn il-mulej għallimna it-talba żgħiża tal-missierna u rajnija miktuba bil-Malti u tlabnija bil-Malti bil-lingwa żgħiża tagħna. Qegħdin inħarsu lejn il-belt qaddisa ta' Ġerusalem li Ġesu għex fiha l-aħħar jiem ta' ħajtu, minn hawnhekk ukoll batna nxandru x-xhieda tiegħu lill-ġnus. Insellmulkom u nawguralkom ukoll li ikolkom ċans tagħmlu l-esperjenza sabiħa li qegħdin nagħmlu aħna. Hawnhekk qegħdin fiċ-ċenakolu u x'hekk jgħidu ċenakolino. Ċenakolino huwa knisja sabiħa mibnija mill-Franġiskani ħafna qrib iċ-ċenaklu fejn Ġesu waqqaf l-Ewkaristija, tana d-don tas-saċerdotju, d-don tal-kmandament tal-imħabba, fejn derilhom immedjatament wara li xox tiegħu, tom il-qawwa jaħfru d-nubiet, lil Tomas urih il-pjagi tiegħu u anqal fih fer kbir u fidi kbira. Hawnhekk flimkien ma' Marija id-dixxipli talbu u l-miġġa tal-Ispirtu Santu imlietom bil-glorja tal-mulej. Hawnhekk twildet il-Knisja. Aħna wara ġurnata xemx niġru ma' Ġerusalem, kontenti ħafna li ċelebrajna l-Eukaristija, nirringrazzjaw bħal dejjem il-Parti Twani li kien gwida mhux biss tajba ma' wkoll qaddisa bil-paċenza li ħobina, u nitolbu li għamin hawnhekk aħna noħorġu mqawwin fil-fidi u nistiednu lil kull min qed isegwina u jismana biex jagħmel bħalna jipprepara l-ewwel net parsaqan tajba. U ħafna paċenzja u jagħmel din l-esperjenza sabiħa ta' Ġerusalem. Narawkom għada.